Tkomplew l-inizjattivi ta' afforestazzjoni f'siti ta' Natura 2000 hekk kif aktar minn 500 siġra indiġena ġew imħawla fil-Park Tal-Majjistral. B'kollox tħawwlu 200 siġra tal-bruka, 50 siġra tal-ħarrub u 250 siġra tad-deru. Fi żjara li għamlu waqt it-tħawwil ta' dawn is-siġar il-Ministru għall-Ambjent Farrugia u l-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli qalu li din l-inizjattiva tagħmel parti minn għadd ta' miżuri li qed jieħu l-Gvern biex ikompli jħaddar lil pajjiżna. Il-Ministru Farrugia qal li l-familji Maltin u Għawċin qed jingħataw aktar spazji miftuħa. Aħna hawnhekk qegħdin naraw li nkomplu naħdmu flimkien mal-Ministeru konċernat biex nagħtu dan il-post lura lill-familji Maltin u Għawċin u ħankomplu naħdmu wkoll biex nagħtu postijiet ta' rikreazzjoni lill-familji. Il-Ministru Dalli spjegat kif sforzi bħal dawn inaqsu l-effetti mit-tniġġis u t-tibdil fil-klima. Permezz ta' Parks Malta aħna impenjati li nkomplu ninvestu fil-parks b'mod partikolari parks naturali bħalma huwa il-Majjistral Park. Nemmen li park bħal dan jista' ikun sors ta' tagħlim għall familji u anki għat-tfal tagħna.